niggerjaw illi jisma' it-tim tal-Ħamrunija hawnhekk biex jirbaħ it-trofi, jirbaħ il-lig u xi darba jasal fil-gruppi. Meta nagħmlu dawk, mbagħad jien nista' nżarba Ħallik mill-iżżar. Però isemgħuni, Għadek, però sajt. hija xewqa mhijiex żejra, però ma nkunux kapaċi nirpu trofi u l-lig maħniex kapaċi biex nitlu fil-gruppi. U jgħidu li toqgħodx titkellem hekk għax xi timiet joħorġu għalejk ma jinteressonux. Jien jinteressuni biss lil-Ħamrun xi darba jaslu fil-gruppi. Jien hekk irrid li t-timiet joħorġu għalina. Għalfajn, għax hekk maħniex kapaċi nirpu l-timiet hawn, maħniex kapaċi għall-gruppi.